Il-budget għas-sena d-dieħla jonqsu biss l-approvazzjoni tal-Parlament Malti wara li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-pjan budġetarju ta' Malta. Kien tul il-jum ta' tlieta l-Kummissjoni ippubblikat l-opinjonijiet tagħha dwar l-abbozzi ta' pjanijiet budġetarji għall-2016 tal-Istati membri taż-żona Ewro. L-abbozzi ta' pjanijiet budġetarji huma dokumenti li jirrappreżentaw l-aspetti ewlenin tas-sitwazzjoni budġetarja tal-gvernijiet tal-Istati membri. Dwar pajjiżna l-Kummissjoni qalet li l-abbozz ta' pjan budġetarju huwa konformi mal-kriterji stabiliti fil-Patt ta' Stabilità u Tkabbir. Filwaqt li nnotat kif Malta għamlet progressi kbar fejn għandhom x'jaqsmu rakkomandazzjonijiet li tal-Kunsill Ewropew, appellat lill-awtoritajiet biex ikomplu jaħdmu u jindirizzaw il-governanza fiskali. Fi stqarrija tal-Ministeru tal-Finanzi ntqal li l-Gvern laqa' din l-aħbar. Il-Gvern għandu kull raġuni biex ikun sodisfatt li l-budget tal-2016 huwa konformi bħal huma l-miri tal-infiq, id-deficit u d-dejn qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Id-diskussjoni dwar il-budget fil-Parlament Malti ntemmet madwar ġimagħtejn ilu u b'din l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea issa jonqos biss l-approvazzjoni formali permezz tal-vot.